ċekk ta' 200,000 euro firmat mill-imprenditur Jorgen Fenek tħalla barra l-kwartieri ġenerali tal-Partit Laburista mill-fera ta' żgħażagħ fih dan il-Partit Nazzjonalista Team Start. Team Start għamlu dan biex ifakru fl-istorja li kienet ippubblikata l-ħadd li għadda mit-Times of Malta li kixfet kif kumpanija marbuta mal-Partit Laburista kienet se tirċievi 200,000 euro fuq medda ta' 33 xahar. Fil-fatt, kumpanija li kienet tuża l-istess indirizz tal-Partit Laburista faslet abbozz ta' ftehim ta' konsulenza li kellu jwassal biex tirċievi sa 200,000 euro mingħand is-sit ta' 17 Black Jorgen Fenek f'dak li seta' kien attentat biex jaħbi l-finanzjament ta' Fenek lil Partit Laburista. Ir-rapport li ħareġ fit-Times jiżvela li Jorgen Fenek kien irċieva abbozz ta' konsulenza f'Mejju 2016 għal 33 xahar. Abbozz li kien wasallu minn Gino Kawki fisem kumpanija blisem BED Limited. Kawki dak iż-żmien kien il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista. Fi żmien li kien qed jiġi abbozzat il-ftehim, BED Limited li twaqfet f'Settembru 2014 ma kellha l-ebda konnessjoni viżibbli immedjata mal-Labor. Il-ftehim mibgħut lil Jorgen Fenek mill-kap eżekuttiv tal-Labor jindika li ssawwar fuq kompjuter użat minn uffiċjal ta' One Productions. Kelliema għal Team Start qalu li dan il-gvern mhux biss falla milli jara li ma jkunx hawn korruzzjoni iżda jiffaċilita li din issir u l-Partit Laburista u kompliċi f'din ix-xibka ta' kriminalità organizzata. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista talab lil kummissarju tal-Pulizija sabiex jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet dwar iffinanzjar lil Partit Laburista minn Jorgen Fenek bi ksur ċar ta' regoli.